It-tempju kien mimli nies kurjużi jisimgħu lil Ġesu jgħallimhom. Dawn in-nies kienu ħerqanin jisimgħu lil dan ir-raġel li ħafar id-dnubiet, fejjaq lin-nies u saħansitra qajjem lil mejtin. Din ħaġa tal-iskantament. Ġesu kien jgħallem daqs li kieku kien jaf l-Iskrittura kollha u li kien lesti jagħmel dak kollu li kien hemm ġewwa fiha. Minħabba f'hekk, il-qassisin il-kbar bdew jintlew bir-rabja. Min jaħseb li hu? Għalhekk huma staqsewh: Int bliema awtorità qiegħed tgħallem u tagħmel dan kollu? Ġesu rrispondihom bi-storja ta' raġel sinjur li ħalla grupp ta' ħaddiema biex jaħdulu ħsieb l-għalqa tal-għeneb waqt li hu kien imsiefer. U xtaq li sakemm ikun barra, dawn il-ħaddiema jaħdmu u jieħdu ħsieb il-frott. Wara li għadda ftit ta' żmien, sitt l-għalqa batt nies biex jiċċekkjaw il-ħaddiema x'qegħdin jagħmlu. Iżda lil dawn sawtuhom, oħrajn keċċuhom il-barra u oħrajn qatluhom. Fl-aħħar, is-sid bat lit-tifel tiegħu stess għax qal li lilu żgur jirrispettawh. Imma huma qatluh ukoll u rridu jisirqu l-għalqa għalihom. Ġesu staqsa lill-qassisin: X'taħsbu li se jagħmel sid l-għalqa? Mingħajr ma stenna risposta, Ġesu qalilhom: Hu jerġa' jiġi lura, ikeċċ il-ħaddiema u jagħti l-għalqa lil xi ħadd ieħor. Il-qassisin indunaw li Ġesu kien qiegħed iqabbel lil ħaddiema tal-għalqa magħhom stess. Għalhekk huma intlew b'aktar rabbja għalih u rridu joqtluh. Biex jaraw jekk isibux mod kif jaqbduh, il-qassisin bagħtu xi nies biex jaqbdu lil Ġesu f'xi gidba. Dawn labwa li huma ma jafu xejn, imma fil-verità xtaqu li jwaqqgħuh f'xi nasba. Għalhekk huma staqsewh: Mgħallem tajjeb, huwa sewwa li aħna nagħtu t-taxxi lil Ċesari? Jekk Ġesu jgħid iva, il-Lut li kienu jobbodu lil Ċesari kienu jduru kontra Ġesu. Imma jekk jgħid le, is-soldati ta' Ċesari kienu jarrestawh għax ma jkunx qed jobdi l-liġi tagħhom. Ġesu immanduna dak li kellhom f'moħħhom: Għatuni munita. In-nies malajr sabu munita u Ġesu staqsihom: Ara għiduli, liema wiċċ hemm fuq il-munita? Ta' Ċesari qalulu. Mela tajjeb, qalilhom Ġesu. Għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lil Alla dak li hu ta' Alla. Dawn in-nies baqgħu mistaġba bil-mod kif irnexxielu jirrispondihom u ma jqax fin-nasba tagħhom. Meta qal għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari, Ġesu għamilha ċara li n-nies hemm bżonn iġibu rispett lil dawk li jmexxu. Meta qal għatu lil Alla dak li hu tiegħu, Ġesu fakkar lin-nies li huma għandhom iħobbu lil Alla b'qalbhom kollha. Ċesari kien qed jitlob minnhom il-flus, imma Alla xtaq li aħna nħobbuh u nagħmlu dak li jixtieq minna hu. Tant wieġeb tajjeb li ma staqsewh xejn iktar. Sfortunatament, minkejja l-affarijiet sbieħ li qal Ġesu, il-qassisin qatt ma xtaqu li jħobbu lil Alla bis-serjetà. Huma ma ridux li jaċċettaw lil Ġesu bħala liben ta' Alla. Infatti iktar tard, biex żgur jibqgħu rashom jibsa, bagħtu lil Ġesu għall-mewt. Imma 3 ijiem wara, Ġesu qam il-mewt u urihom bħalma kien qalilhom li l-qawwa ta' Alla hi fuq kulħadd.